l-aħħar żifna. Żifna illi ġibli sem ta' 30 peri flimkien, ġejna ħanħeġġukom tħarsu lejna. Kumpanija bil-kostum fuq karru sezzjonija ta' Raymond Malija u Steve Briffa, Charles Briffa mill-Belt Valletta. Ir-regri, ir-reġinis u ir-reġina Eġizzjana semgħu li f'Malta kien ser isir il-Karnival. Għalhekk ftehmu bejnietom biex huma wkoll jiġu jgawdu u jfaxxuna bl-użanzi u r-rikkezzi tagħhom. 30 peri flimkien, ġejna ħanġalukom tħarsu lejna, kumpanija sezzjoni A ta' Raymond Malija u Charles Briffa mill-Belt Valletta. Ekku sinjuri fil-fatt minn hawn Titti ieħor kif tispiċċa dina ż-żifna ta' Raymond Malija u Charles Briffa inkunu nistgħu nassistu għall-innu tal-Karnival imbagħad naraw id-defile tal-karrijiet. Ekku mela sinjura, sinjuri, nitlobkom tagħtu ċabċiba kbira lill-kumpanija ta' Raymond Malija u Charles Briffa mill-Belt. 30 peri flimkien, ġejna ħanġalukom tħarsu lejna. Ġejna ħanġalukom tħarsu lejna, kumpanija ta' Raymond Malija u Charles Briffa mill-Belt. Thank you.
Tlet Imperi flimkien ġejna ħanġalukom tħarsu lejna kumpanija ta' Raymond Malija u Charles Biffa mill-Bel Valletta. Waqt is-spin kollu segwejtu dik il-mużika verament sabiħa, kienet mużika popolari. Ringrazzjaw ukoll l-arranġamenti eċċezzjonali li għamel ħaltana Tony Scott. Grazzi Tony. Signuri, ċaċifa lil Tony Scott, għax vera